Is-siġġillat ftehim strateġiku bejn il-Ministeru għal-Għawdex u l-kumpanija Sigma biex fil-ġimgħat li ġejjin isiru f'Għawdex numru ta' avvenimenti esklusivi bitħejjija l-avveniment ewlieni ta' Sigma li jsir f'Malta bejn il-1 u 3 ta' Settembru. Din se tkun l-ewwel darba li Għawdex se jkollu sem ċentrali f'Sigma li fost oħrajn se tippermetti biex Għawdex ikabbar il-viżibilità tiegħu bħala gżira kalamita l-investiment dirett barrani. Il-kap tal-operat tal-Grupp Sigma Heathcliff Farrugia spjega li f'Għawdex se jsiru żewġ avvenimenti għall-investituri għaċċana għall-investimenti fl-industrija tal-gaming li joħolqu impjiegi ta' kwalità. Jismu affiliate retreats fejn aħna ħankunu qegħdin nistiednu mal-50 top affiliate li hawn fil-gaming industry, kif ukoll għandna mbagħad fl-ewwel ta' Settembru VIP event ġewwa Għawdex fejn ħankunu qegħdin nitellgħu madwar 100 top delegate, 100 C-level mill-gaming industry ġewwa l-gżira ta' Għawdex biex mhux iħarsu biss lejn Għawdex bħala gżira ta' turiżmu, iżda jħarsu wkoll lejn business prospects li jista' jkollhom f'din il-gżira. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri fisser dan il-ftehim bħala pass importanti fl-isforzi kontinwi tal-Gvern biex Għawdex ikun ċentru strateġiku għall-investiment u l-innovazzjoni sostenibbli. Ser noffru opportunità parti we showcase propju lil Għawdex bħala opportunità hekk kif propju issa l-infrastruttura kemm diġitali kif ukoll konnettività tagħti loku spazju għal dan, aktar ukoll ikun hemm opportunità ta' networking anke ma' negozji għawċin. Il-Ministru Camilleri tenna l-impenn tal-Gvern li joħloq l-ambjent xieraq għal tkabbir ekonomiku sostenibbli, impjiegi ta' kwalità u gżira li tkun imħejjija għal futur waqt li tħares l-identità Għawċija.